Il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia uża wkoll il-messaġġ tal-Ħadd biex ikun negattiv fil-konfront ta' ħidmet l-awtoritajiet brabta mal-imxija tal-COVID-19. F'messaġġ ta' nofsija, Delia ħadaqatta bla ħabel kontra dak li qed jagħmel il-Gvern, imbagħad saħa li l-Gvern mhux qed jieħu d-deċiżjonijiet. U dan il-Gvern qed jittituba, mhux qed jieħu deċiżjonijiet. Din id-dikjarazzjoni surreali tal-Kap tal-Oppożizzjoni ġiet wara li din il-ġimgħa l-Gvern ħabbar pakkett b'saħħtu ta' kważi 2 biljun euro li se jgħin lin-negozji u lill-ħaddiema. Dan il-pakkett ħabar ukoll wara li l-Kap tal-Oppożizzjoni kienet jitlob għal lockdown totali. Dan anki jekk il-professjonisti saħħu li lockdown imsejjaħ qabel il-waqt iħalli riperkussjonijiet koroħ fosthom li jġibu lil pajjiż arkubteħ għal tul ta' żmien li ħadd ma jaf sakemm jista' jtawwal. Intant fil-waqt li Delia tkellem fuq id-deċiżjonijiet li skont mhux jittieħdu, ftit tal-jimilu tħabbru wkoll numru ta' miżuri fil-qasam tas-saħħa, fosthom żieda ta' sodod fl-isptar Mater Dei u ftuħ ta' dipartiment tal-emerġenza separat minn dak li jidħlu fih dawk suspettati bil-coronavirus. Stariċ li wettqet it-Times wera li l-biċċa l-kbira tal-Maltin jemmnu li pajjiżna huwa preparat tajjeb għat-tifqiegħa tal-coronavirus. Fil-fatt, 61% ta' dawk li wieġbu l-istħarriġ qalu li pajjiżna huwa mħejji sew. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.